L-Europarlamentari Portugiża Ana Gomes, magħrufa għalkemm tagħmel allegazzjonijiet li mhux minnhom, tant ħaditha bi kbira li xi ħadd tikkritika li saħansitra kitbet lill-Uffiċċju tal-Pulizija Ewropew il-Europol. F'laqgħa ta' kumitat parlamentari tlieta filgħodu, Ana Gomes kienet diġà qalet li se tikteb lill-Pulizija fil-Belġju u l-Portugal. Iżda issa rriżulta li kitbet ukoll lill-Europol biex tinsisti li rapporti dwarha f'sit elettroniku bl-isem euanticorruption.com mhuma xejn fake news. Dan anke jekk istess irrikonoxxiet li ntbatula l-mistoqsijiet u weġbithom. Saħansitra Gomes trid il-Europol jinvestigaw u fl-ittra tagħha semmiet ukoll id-deputat Rozjan Cutajar. Dan għax fuq il-medja soċjali Cutajar iffaċċjat lil Gomes b'dak ir-rapportat. Jidher li Gomes xejn ma kienet komda bil-kritika fil-konfront tagħha u aktar milli twieġeb barret tiġri biex tipprova tfittex bil-pulizija lil min irrapporta. Gomes kienet akkużata li aġixxiet b'mod li qajjem is-suspetti ta' ġurnalisti Ewropej meta f'Settembru kienet il-Kazakstan bħala parti minn delegazzjoni tal-Unjoni Ewropea. Hemm ideret ma' Gajnier Imbetova, persuna li hija magħrufa għal fatt li taħdem taħt l-influenza tal-frodist Mukhtar Ablyazov. Fir-rapport jissemmew ukoll nies li qegħdin il-ħabs. Dan kollu jpinġi stampa ta' allarm jingħad ċaru tont. Fil-fatt saret il-mistoqsija għax uffiċjal għoli tal-Unjoni Ewropea u MEP viċ chairman ta' Kumitat fuq il-Kriminalità Finanzjarja qiegħda qrib nies li jaħdmu taħt l-influenza ta' frodist magħruf b'każi kontrih li jlaħqu l-$5 biljun Amerikan, inkluż mill-Qorti ta' Londra.